There are times when you might feel aimless. You can't see the places where you belong, but you will find that there is a purpose. It's been there within you all along. When you're near it, you can almost hear it. It's like a symphony. Just keep listening, and pretty soon you'll start to figure out your part. Everyone plays a piece, and there are melodies in each one of us. Oh, it's glorious. You will know how to let it ring out as you discover who you are. others around you start to wake up to the sounds that are in their hearts. It's so amazing what we're all creating. It's like a symphony. Just keep listening, and pretty soon you'll start to figure out your part. Everyone plays a piece, and there are melodies in each one of us. Oh, it's glorious.
risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. In quello stesso giorno 2 discepoli erano in cammino verso Emmaus e mentre conversavano dell'accaduto, Gesù in persona si accostò e camminava con loro, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. E lungo il cammino parlavano con lui di Gesù il Nazareno, condannato e crocifisso, di lui nel quale tutti hanno sperato. Stava nel sepolcro da 3 giorni ormai, da quando ciò era accaduto, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Raccontarono anche di quelle donne, tornati a dire che egli è vivo, e dei discepoli che corsi al sepolcro non trovarono se non le bende, ma lui non l'hanno visto, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Uomini duri nel credere alla parola dei profeti, non doveva il Cristo soffrire per entrare nella gloria? E da Mosè i profeti spiego loro tutto ciò che si diceva di lui nelle scritture, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Giunti nei pressi del loro villaggio, egli fece mostra di volere proseguire, ma essi lo pregarono perché restasse, ed egli entrò per rimanere con loro, mentre già scendeva la sera, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Poi quando fu a tavola con loro, egli prese il pane, lo benedì, lo spezzò, lo diede loro, allora si aprirono i loro occhi ed essi lo riconobbero, ma lui sparì dalla loro vista. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Ed essi si dicevano l'un l'altro, non ci ardeva forse il cuore nel petto, mentre lui lungo il cammino ci spiegava le scritture. E ritornarono a Gerusalemme per annunciare ai discepoli che Cristo è vivo, riconosciuto allo spezzare del pane. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo
Il-lejla tajba li kulħadd. Llum nixtaqt nibda din ir-riflessjoni din il-lezzjoni divina billi nawguralkom il-ħadd it-tajjeb. Soltu kull nhar ta' ħadd kemm ilna ma nagħmlux il-qudiesa nibatilkom l-awguri tal-ħadd it-tajjeb b'xi mod jew bieħor anke bil-Facebook. Illum ma battux apposta għax taqt nagħmlu b'mod dirett għaliex għax illum għandna Vanġelu sabiħ ħafna illi jagħti sens lill-ġurnata tal-ħadd. Għaliex il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar kif l-Ewkaristija hija l-ispjegazzjoni t-tifsira tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kif il-qudiesa, ġifieri il-qudiesa li niċċelebraw nhar ta' ħadd, kif timla kull kantuniera tal-esperjenza tal-ħajja kollha tagħna. Jalla jekk naslu fl-aħħar ta' din il-lezzjoni divina biex narfu s-sbuħija u l-kobor tal-Ewkaristija li bħalissa maħniex niċċelebraw b'mod sħiħ, b'sens u b'mod komunitarju fil-preżenza bl-preżenza tagħkom hawnhekk fl-awla liturġika fis-sala tal-liturġija fil-Knisja. Imma jalla dan iż-żmien iservina biex nixxenqu biex nixtiequ. Jalla hekk bħal meta u xek nkunu qegħdin nħejju ruħna għall-festa tal-Għid, allura dak li jkun jipprova ma jikolx ħelu, imbagħad jew jipprova jsum jew jipprova jagħmel xi sakrifiċċju partikulari imbagħad biex ikun jista' jiffesteġġja. Jalla b'dan il-mod niċċelebraw fin-nuqqas tagħha l-Ewkaristija bħalissa, imma niċċelebrawha xorta waħda. Hekk nixtieq din nibdew din il-lezzjoni divina bħas-soltu billi nitolbu l-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbuk Spiritu Qaddis biex tiġi fuqna l-lejla, int li imlejt lill-apostli bil-qawwa, bil-kuraġġ, int li minn nies beżija għamilthom nies kuraġġjużi, int li minn nies li jaħarbu għamilthom nies li jerġgħu lura. Nitolbuk biex lilna wkoll tagħtina is-sens it-tifsira il-lejla tal-esperjenza kollha li ngħaddu minnha fil-ħajja tagħna. Nroddulek ħajr tal-Vanġelu, nroddulek ħajr tal-aħbar it-tajba, għax bija permezz ta' din l-aħbar it-tajba il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna tkun ħafna isbaħ tagħmel iktar sens, ikun fija ħafna iktar kolor. Ekku mingħajr il-qawwa tiegħek il-ħajja tagħna tkun diġà mejta, nkunu neżistu u mhux ngħixu. Hekk nitolbuk Spiritu Qaddis biex tiġi f'nofsna il-lejla bil-qawwa tiegħek kollha ħalli tiftirilna l-moħħ tagħna u l-qalb tagħna. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejnietom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejnietom Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw illi hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katafru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu.
U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' bir-ruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlu. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu, ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jispjegalna l-Iskrittura fit-triq. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom, il-mulej qam tassew u der lil xmu. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Tajjeb, tgħidu li mhux diġà riflettejna fuq din is-silta, mhux diġà minna lezzjon li minn ried seta' semaħħa l-bieraħ kienet il-lezzjon ta' nhar l-erba' fl-ottava tal-għid dan il-Vanġelu fis-sena A, is-sena liturġika A, nirrepetuh nagħmluh darbtejn. U allura jkollna ċans darbtejn nirriflettu fuq. Għalfejn kien hemm bżonn li l-lejla wkoll nerġgħu nieqfu niffukaw l-attenzjoni tagħna fuqu biex nispjegawh dan il-Vanġelju biex aħjar biex inħalluh ikellimna. Dan huwa verament Vanġelu sabiħ. Huwa Vanġelu mhux biss mimli tifsiriet, imma huwa Vanġelu ineżawribbli. Vanġelu li kemm naqrawh dejjem jibqa' ħireġ minnu. Dejjem jibqa' ħireġ spiritu ta' Alla minnu li jimlina, li jimlilna lil qalbna. Se nindunaw u xekk illum li aħna lek nisimgħu l-Iskrittura. L-Iskrittura nisimgħuha biex kif ġralhom dawn id-dixxipli ta' Emmaw se ukoll jiġri lilna biex titħeġġeġ qalbna ġewwa fina, titkebbes qalbna ġewwa fina. U kemm għandna bżonn li l-qalb tagħna titkebbes, kemm għandna bżonn ta' ħeġġa. Tajjeb nibdew bil-mod il-mod din nispjegaw ftit dan il-Vanġelu. Nixtieq qabel xejn nipprova ngħidilkom fejn iridu naslu fl-aħħar tal-Vanġelu b'tali mod li diġà jkollna ċar l-iskop, l-objettiv, fejn irid iwassalna dan il-Vanġelu. Mela, l-ewwel qabel kollox kif indunajtu għandna żewġ dixxipli li qegħdin jaħarbu. Qegħdin jitilqu minn sitwazzjoni li kienet iddejjaqhom, sitwazzjoni li ma kinux komdi fiha. U allura jaħarbu jitilqu minn Ġerusalem. Sa naraw il-qudiem hija esperjenza li nagħmlu ħafna minnha fil-ħajja tagħna. U x'jiġri jaħarbu għaliex din l-esperjenza li għaddew ma toġobhomx, ma taqbilx ma dak li xtaqu, ma dak li riduma u jitilqu lejn Emmaus. Sa naraw xi fisser Emmaus. Imma x'jiġri? Jiġri li fit-triq jiltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu, illi ma jgergirx magħhom, ma jagħmilx għalihom, ma jgħidilhomx isma' ma x'intom tagħmlu qegħdin tisbaljaw it-triq. Le. Anzi, jibqa' miexi magħhom sabiħa din ix-xena. Ġesu illi ikompli fl-istess direzzjoni ta' dawn iż-żewġ dixxipli. U jasal Emmaus, jasal fil-post fl-iskop fejn kellhom f'moħħhom li jaħarbu, li jsibu rifuġju. Jibqa' nieżel hemm isfel Emmaus, se naraw xi fisser Emmaus. U hemmhekk Ġesu permezz tal-kelma li jispjegalhom fit-triq u permezz fuq kollox tal-esperjenza tal-Ewkaristija, il-qsim tal-ħobs, dawn infetħulhom għajnejhom u jindunaw illi posthom mhux Emmaus imma Ġerusalem. Interessanti allura il-ħsieb li għandu San Luqa u li jixtieq jgħaddilna l-lejla. Aħna ħafna drabi fil-ħajja tagħna naħarbu minn diversi sitwazzjonijiet. U ma ħafna sitwazzjonijiet li jdejquna li maħniex komdi bihom. U nsibu 1000 mod, kull tip ta' mezzi biex ma noqogħdux fil-post jew fis-sitwazzjoni li ddejjaqna. Għandna l-modi tagħna kif insibu safety valve, kif naħarbu. Imma fuq kollox, jekk aħna niltaqgħu ma' Ġesu li jkellimna permezz tal-kelma tiegħu u li jagħmel magħna l-esperjenza tal-qsim tal-ħobs. Aħna nindunaw li dawk l-esperjenzi li qabel fil-ħajja tagħna ma kinux jagħmlu sens, li forsi qed naħarbu minnhom jew li dejjem ħrabna minnhom, fil-fatt
Dawn huma importanti. Fil-fatt dawn huma ir-realtà. Ir-realtà li rridu ngħixu. Ir-realtà li aħna kapaċi ngħixu. U bħal disċipli ta' Emmaus aħna wkoll mistednin biex fil-ħajja tagħna mhux naħarbu kontinwament, imma nerġgħu lura Ġerusalemm. Il-post tagħna, fil-post tagħna, fil-post fejn għamilna l-esperjenza ma' Ġesu, fil-post fejn il-ħajja kollha tagħna tibda tagħmel sens. Ħalli nippruvaw nidħlu ftit iktar fid-dettall ta' din is-silta biex nifhmu aħjar dak li rrid ngħid. Minħabba fekk l-Ewkaristija hija s-sinifikat, it-tifsira tal-esperjenza kollha tal-ħajja tagħna. Mela dawn id-dixxiepli dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta Ġesu jqum mill-mewt, tnejn mid-dixxiepli ikunu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Ħalli nippruvaw nifhmu ftit fuq din is-sentenza. Mhux beħsibni intawwal ħafna, però lanqas se nkunu fil-qosor il-lejl għax nixtieq li la qegħdin nidħlu fiha forsi lejla qegħdin bikwietna l-ħadd fil-għaxija. Jekk nippruvaw nifhmuha tajjeb din is-silta. Jekk il-mulejja tina li nħalluha iddawwa l-esperjenza tal-ħajja tagħna u nħalluha tqanqal fina ħeġġa imħabba kbira lejn il-kelma u lejn l-esperjenza tal-qsim tal-ħobs, lejn il-qudiesa, lejn l-Ewkaristija. Allura dakinhar fil-għaxija dawn it-tnejn, wieħed nafu li kien jismu Kleofa u liħor ma nafux minnu, u aħna diġà qedna li salluqa meta wieħed isemmieħu liħor ma jsemmiex biex f'dak li huwa mingħajr isem jien u int impoġġu lilna nfusna. Hija l-esperjenza li nagħmlu kull wieħed u kull waħda minnha. Aħna wkoll nitbiedu minn Ġerusalemm u mmorru lejn Emmaus. X'irid jgħid biha salluqa. Ġerusalemm huwa l-post fejn jammar Alla, imma mhux biss. Dak għall-Lut għalina l-insara Ġerusalemm u l-post tal-Kalvarju, u l-post tal-ikbar imħabba, u l-post li fih Ġesu jagħti lilu nnifsu, jagħti ħajtu. U li titbiet minn Ġerusalemm ifisser li titbiet propju mill-imħabba ta' Alla. Li titbiet mill-esperjenza li kull wieħed u kull waħda minnha msejħin biex nagħmlu li nħossu, li ngħixu. Li nħossu propju kull wieħed u kull waħda minnha, li nħossu li Alla lilna jħobbna mingħajr ma jistenna xejn lura. Għalfejn jitilqu minn Ġerusalemm dawn id-dixxipli, għalfejn imorru lejn Emmaus. Jitilqu minn Ġerusalemm għaliex għax il-mod, l-esperjenza kif spiċċat, derilhom li ma kienx taqbel ma dak illi jixtaqu huma. Kemm il-darba jiġrilna fil-ħajja tagħna illi l-esperjenzi li ngħixu jidrilna illi ma jkunux jaqblu ma dak li nkunu ridna jew xtaqna. Hija l-esperjenza fi kliem sempliċi ta' tbatija. Jista' jkun kull tip ta' tbatija. Tista' tkun tbatija fir-relazzjoni mal-mara tiegħi, mar-raġel tiegħi. Tista' tkun tbatija fuq ix-xogħol fejn naħdem. Tista' tkun tbatija tal-mart. Kull wieħed u kull waħda minna bħalissa iżomm f'moħħu il-frustrazzjoni illi ngħixu. U ħafna drabi jiġrilna bħal dawn id-dixxipli. Naħarbu minn din is-sitwazzjoni u nitilqu lejn Emmaus. X'kien ir-raħal ta' Emmaus? Fejn hu Emmaus? Ma nafx jekk xi ħadd minnkom qatt mar l-art imqazza, fl-aħħar tal-pellegrinax normalment jeħduna f'Emmaus, però għal min ma jafx, qrib Ġerusalemm 11 il-kilometru bot minn Ġerusalemm hemm 3 postijiet li huma Emmaus. U f'dawn it-3 postijiet issir it-tifkira tal-ħarba ta' dawn id-dixxipli li jiltaqa' magħhom Ġesu li mbagħad jagħmel l-Ewkaristija. Liema wieħed minnhom hu Emmaus ma nafux. Imma kull wieħed u kull waħda minnha għandu Emmaus tiegħu. X'jiġifieri Emmaus? Il-post ir-raħal ta' Emmaus jissemma darba biss fl-Antik Testament. U għall-Lut però dan ir-raħal, dan l-isem Emmaus kien ifisser ħafna. X'kien ifisser għall-Lut? Għall-Lut Emmaus kien ifisser il-post tar-rebħa. Għaliex għax fl-ewwel ktieb tal-Makkabejn, ktieb tal-Antik Testament, kapitlu 3, insibu li il-Makkabejn dawn il-Lot żelanti, il-Lot integralisti, il-Lot li rridu iżommu l-fidi tagħhom kontra il-mentalità Griega ellenista li kienet dieħla permezz ta' Alessandru l-Kbir u l-ġenerali tiegħu, hemmhekk dawn il-Lot il-Makkabejn għamlu rebħa kbira f'Emmaus. Kienet waħda mill-ftit rebħiet li għamlu, anzi kważi
biex ngħidu hekk l-unika waħda li għamlu kontra dan il-ġeneral qawwi u l-uffiċjali tiegħu Alessandru l-Kbir. U allura f'Emmaus il-lowd kienu jiċċelebraw il-glorja. Il-lowd kienu jiċċelebraw ir-rebħa, il-lowd kienu jiċċelebraw il-potenza, l-poter tagħhom. U hija sinifikattiva li dawn id-dixxipli imorru Emmaus. Forsi kienu minn hemm ukoll imma ibqgħu ċerti li salluqa minn barra l-post ġeografiku f'moħħu għandu il-post ngħidulu teoloġiku. Il-post bit-tifsira teoloġika tiegħu. U Emmaus it-tifsira teoloġika tiegħu huwa il-post tal-glorja, il-post tal-rebħa. Hekk issa aħna nafu li kull wieħed u kull waħda minna meta nkunu taħt stress, meta nkunu taħt il-problemi, taħt id-diffikultajiet x'nagħmlu. Insibu Emmaus tagħna. Jew le, interessanti, jien anki f'dawl ġranet, naħseb li ħafna minnkom qegħdin inqalbu fil-Facebook. U spiċċajna ħafna minna ntellgħu ritratti tal-passat. Ritratti li fihom, naħseb li ħafna minnkom għamluh dan l-eżerċizzju, ritratti li fihom żgur li konna inqas stressati minn din is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha. Interessanti għax fija tifsira psikoloġika sinifikattiva li tagħmel ħafna sens. Meta l-bniedem jinsab taħt stress, x'jagħmel? Normalment imur isib post. Issa jkunx post ta' veru, post ġeografiku. Jew inkella post virtwali, post f'moħħu, fil-fantasija ta' moħħu, imur isib post minn fejn ikun jista' jakkwista iktar enerġija. U dan u li qed jiġri bħalissa pereżempju, jekk tinnutaw anki r-reklami kollha, anki l-programmi li jsiru fuq it-television, programmi fuq il-gwerra, programmi fuq il-passat, programmi li juruna li aħna irnexxilna nirbħu nelbu ċertu sitwazzjonijiet, il-festi, programmi dwar il-festi, anki jekk għadu forsi ma fetaħx għal kollox l-istaġun, programmi dwar dak li lilna jgħinna nħossuna f'saħħitna, nħossuna qawwijin. Issa dan tajjeb ħażin, sintendi law tajjeb u lanqasu ħażin u xejn. Hija esperjenza li kull bniedem jagħmel. Imma tkun ħażina din l-esperjenza jekk aħna biex neħilsu milli naffaċċjaw ir-realtà tal-lum, biex nevitaw milli nkunu ta' veru realisti u ngħidu din is-sitwazzjoni, nispiċċaw ngħixu fil-fantasija tal-passat. Jekk il-fantasija tal-passat tispiċċa biex talaqna fija, nispiċċaw biex dejna naħarbu mir-realtà li qegħdin fija, ma tkunx tajnuna lina ma tkun ta' tfixkil. Għaliex għax imbagħad ngħixu u xekk blidija ta' potenza jew ta' onnipotenza li nġibu minn dawn l-esperjenzi tagħna li nkunu għexna u tfixkilna milli naraw sewwa kif għandna naffaċċjaw ir-realtà li qed ngħixu bħalissa. Żgur li dan mhux qiegħed jiġri lilna bħalissa ara nimmaġinaw li qed jiġri hekk lilna f'dawn ir-ritratti li qegħdin nippostjaw. Le, imma f'sitwazzjonijiet oħra jiġri. Ħanġibilkom eżempji ċari. Pereżempju, meta jiena qed inħoss diffikultà fir-relazzjoni tiegħi mal-mara jew fir-relazzjoni tiegħi mar-raġel, interessanti għax jagħmel moħħi. Nibda ngħid kemm kont sew mal-arus ta' qabel, imma x'fett illi ħallejtu. U nispiċċa, interessanti, biex naħrab fl-Emmaus tiegħi. Din naħseb li iktar ta' veru. U flok li naffaċċja r-realtà, flok li nuża l-enerġija tiegħi spiritwali u psikika biex naffaċċja r-realtà kif inhi, nispiċċa mmur lura nintilef fil-fantasija u nibda nħares blikra lejn din ir-realtà u aktar ma nereq fil-fantasija sabiħa tal-passat, aktar nobot u nbiet minni u nbarri minni r-realtà li qed ngħix fiha. F'dan il-każ jien qiegħed naħrab mis-sitwazzjoni. Issa dan l-eżempju ta' relazzjoni u eżempju ċar, però hemm eżempju oħrajn illi forsi huma inqas ċari fejn fin kemm pereżempju minna mingħajr ma nindunaw meta ikollna frustrazzjoni ninfexxu mal-friċċ, mal-ikel. Kemm minna interessanti. Insibu enerġiji, kull wieħed u kull waħda minna meta jkun taħt stress jipprova bil-mod tiegħu jsib l-enerġija. Realtà tajba din, realtà ħażina, la hi tajba u lanqas ħażina, realtà umana. Kif edna diġà tkun ħażina jekk jien tant nereq f'dik is-sitwazzjoni tal-fantasija illi ma jkollix iktar kapaċitajiet, iktar skills biex naffronta s-sitwazzjoni reali li qiegħed fiha. U hawnhekk jidħol Ġesu.
Għaw jidħol Ġesu, għaw tidħol l-Ewkaristija. Għax l-Ewkaristija tagħti sens lill-ħajja. Ħażin għalija jekk jien nipprova u xek, jekk jien issa meta nagħmlu aħna hekk meta immur ftit fil-passat jien importanti, jiġifieri hija xi ħaġa psikoloġikament healthy li nsib ftit enerġija mill-passat biex ngħid iwa jien kapaċi naffronta l-preżent sakemm ma nereqx fil-passat. Hija healthy, però mhix biżżejjed biex naffrontaw il-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna titlob wisq iktar profondità biex naffrontawha b'serenità. U din hi l-preżenza ta' Ġesu. Ġesu li jagħti sens, tifsira lil kull mument, lil kull esperjenza li ngħixu fil-ħajja. U allura għalhekk l-Ewkaristija tiġi ċentrali. Għalhekk l-Ewkaristija tiġi importantissima fil-ħajja tagħna. Permezz tal-Ewkaristija, permezz taċ-ċelebrazzjoni tal-kelma li nisimgħu u ċ-ċelebrazzjoni tal-qsim tal-ħobs, aħna nistgħu naqraw, ninterpretaw kull sitwazzjoni reali ta' bħalissa tal-ħajja tagħna. U naqrawha b'tama, naqrawha b'fiduċja. U dan li jagħmel Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus, dan li jrid jagħmel illejla ma' kull wieħed u kull waħda minna. Allura dawn jitbedu minn Ġerusalemm. Jitbedu mill-post tal-imħabba infinita. L-Kardinal Martini meta jispjega din ix-xena jgħid din il-frażi jekk sabiħa ħafna, jgħid id-dixxipli ta' Emmaus qegħdin jitbedu mill-kurċifiss. U ħafna drabi aħna wkoll meta nfittxu rifuġju f'Emmaus tagħna inkunu qed nitbedu mill-kurċifiss, mit-tbatija. U allura dan diġà element fundamentali, importanti, li jagħti sens lill-ħajja tagħna. U l-Ewkaristija li tagħti sens lill-ħajja tagħna x'inhu dan l-element? L-aċċettazzjoni, anzi l-akkoljenza hija kelma naqra iktar attiva, aċċettazzjoni xi tittamel, viva San Filip laxxita nirritek. Imma l-akkoljenza li nilqa' li nirrikonċilja ruħi, li nilqa' id-tbatija bħala parti mill-esperjenza umana. Noqogħdu naqra attenti, jekk tinnotaw id-dixxipli ta' Emmaus kellhom delużjoni. Xi ġifieri delużjoni? Meta tiġri xi ħaġa li ma jistennewix, dik hija delużjoni. Fil-fatt, iktar il qudiem se nsib aħna konna nittamaw, aħna xtaqna, delużjoni. Imma id-delużjoni tafu għalfejn tiġi li kulħadd ikollu ta' ma nistgħux neħilsu mid-delużjonijiet. Id-delużjoni tiġi minħabba li jkollna dik li ngħidula illużjoni. Xi ġifieri illużjoni? Illużjoni naraw ħaġa b'oħra. Pereżempju, jekk jien nimmaġina li l-ħajja titkun bil-fors mingħajr tbatija, dik hija illużjoni. U jekk għandi illużjoni, għax mhix il-verità, il-tbatija tagħmel parti mill-ħajja, jekk għandi illużjoni jien se jkolli bil-fors delużjoni. Se tiġili xi ħaġa li tifrustrani. Aħna konna nittamaw. U l-Vanġelu, l-kelma talla li jispjega Ġesu fit-triq fl-imkien mal-Ewkaristija, ineħħulna kull tip ta' illużjoni. U allura jpoġġulna saqajna mal-art u jenuna biex ma ngħixux ukoll delużjoni. Din għalhekk qedtilkom li għalhekk edna fil-bidu li l-esperjenza tas-smih tal-kelma u l-esperjenza tal-sejm tal-ħobs tal-Ewkaristija huma tifsira, huma l-ħajja tagħna ta' kuljum. U allura dawn interessanti għax jitilqu lejn l-Emmaus tagħhom bħal maħna wkoll nitilqu lejn l-Emmaus tagħna u x'jagħmlu dawn? Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Hawnhekk hawn kelma. Il-kelma jitħattu, il-kelma Grika użata hija omelun. Għax qed ngħidha din il-kelma, għax naħseb li ġalkom tiftakru f'xi ħaġa. Omelija, bħal dik forsi li qed nagħmel jien bħalissa. Imma l-kelma omelija, tfisser kważi, ġifieri dawn qegħdin igergru, jitħattu bejniethom, bħalma kultant jagħmel il-qassis, bħalma kultant nagħmel jien, l-omelija, u x'hekk ħafna drabi nispiċċaw nitħattu u ma nagħmlux l-ewwel wieħed jien. Interessanti għax din il-kelma nerġgħu nsibuha darb'oħra, jitħattu jiddiskutu bejniethom, jgħid il-Vanġelu, imma hekk ukoll jiġrilna aħna. Nispiċċaw meta jkollna frustrazzjoni, illużjoni, aħna u sejrejn lejn Emmaus tagħna nispiċċaw niddiskutu flimkien. U saħansitra mhux biss niddiskutu, ma wkoll kif se naraw iktar il-qudiem niġġieldu ma' xulxin. Anti-ballete jgħidilhom Ġesu. Qegħdin titfgħu tgaru il-kliem għal xulxin. Kważi titfgħu l-vleġeġ għal xulxin. Kważi tweġġgħu il-xulxin bil-kliem. U hekk ukoll jiġrilna aħna meta jkollna l-frustrazzjonijiet, id-delużjonijiet.
Ara kemm tagħmel sens il-preżenza ta' Ġesu. Ara kemm tagħmel sens il-preżenza tal-Ewkaristija fil-ħajja tagħna. Mela l-Ewkaristija li jinniġjaw il-ħadd. Ekku kważi ngħidilkom is-sinċerità tagħmel ħafna sens, hekk nieħu gost li din qed ngħiduha meta aħna maħniex ċelebraw l-Ewkaristija. Għax il-ħaġa ħafna drabi meta tkun ma' wiċċek ma tarajx sew. Meta titbiet minna tibda tapprezzaha iktar. Tibda tħoss iktar ix-xewq għalija u forsi tibda tifhem ftit iktar. Ekku dan li qed jiġrilna bħalissa lili u lilkom. Nifmu it-tifsira vera ta' din l-esperjenza illi mhix biss nofsija 3/4 jew sija l-ħadd imma hija innuċċali illi jgħinna naraw sewwa b'mod realistiku il-ħajja kollha tagħna. U allura huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, jiddiskutu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Hija xena tassew sabiħa dinek, sabiħa. Huma u jitħattu, igergru u jippritkaw il-xulxin, għax int messek għamiltek, għax int jimmessni għamiltek, għax inti darbohra tittamilek. Kif namlu aħna? Nippritkaw lil xulxin, kif jagħmel il-qassis, kif qedtilkom diġà fil-qudiesa. Imma interessanti, Ġesu innifsu, propju meta aħna qegħdin naħarbu. Meta aħna qegħdin naħarbu, kemm sabiħa din ix-xena. Waqt li aħna qegħdin nitbedu minn Ġesu kurċifiss, waqt li aħna qegħdin nitbedu mill-ikbar imħabba, waqt li aħna qegħdin nitbedu minn sitwazzjonijiet li jdejquna Ġesu innifsu jersaq lejna u x'jagħmel? Ejjew lur, le mhux hekk, mhux ejjew lura, mhux intom x'intom tagħmlu, fejn intom sejrin? Mela tiftu le, Ġesu ma jimxiex b'dan il-mod. Kemm sabiħa din ix-xena. Jibqa' miexi magħhom, jibqa' nieżel magħhom, jibqa' jaħrab magħhom Ġesu. Baqa' miexi magħhom. Kemm sabiħa din ix-xena. U kemm hija pedagoġika jew aħjar edukattiva. X'jiġifieri edukattiva, pedagoġika? Meta inti għandek tifel li qed jiżbalja. Inti ma tistax tmur u tibda tirrabja miegħu u tibda tipprojbilu tagħmel x'hekk tittamel hekk tippritkalu le. Imma x'jagħmel Ġesu? Verament Ġesu. U il-bniedem per eċċellenza x'jagħmel Ġesu? Jersaq lejhom. U laqas jitkellem l-ewwel, ma jitkellemx. Qas jitkellem. Jibqa' miexi magħhom. Lejn hemm Maws. Kemm sabiħa din ix-xena. U kemm għandna bżonna fil-ħajja tagħna. Kemm għandna bżonn nakkumpanjaw saħansitra lil bniedem fl-inżul tiegħu, fin-niżla tiegħu jħassra. Anki hemmhekk biex ngħinuh jintrefa' l fuq, biex nagħtuh idejna ħalli jkun jista' jara ejt ħabiba, ejt ta' xi ħadd li tassew jinteressa ruħu fih, ejt li tifhmu. Kif jista' tifel jew tifla tifhimni meta jien minn fuq nibda ngħidilha għax inti qed tagħmel ħażin, għax mhux supposta meta jien ma nżilx ma mxejġ biċċa magħha u fimta. Kif jagħmel Ġesu? Baqa' miexi magħhom. Il-Vanġelu interessanti għax jgħidilna imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. Anki hawn il-kliem tal-Vanġelu huwa kollu meqjus u kollu fih messaġġ partikolari. Ma jgħidilniex kienu omja, le, imma f'għajnejhom kellhom affarijiet oħra. X'kienu l-affarijiet l-oħra li kellhom f'għajnejhom? L-illużjoni. Dak li huma ridu, imma ma kienx veru. L-illużjoni. Illi Ġesu, x'kienet l-illużjoni tagħhom? Li Ġesu huwa dak li kellu jiġi, li jkun powerful, jaqbad il-poter kollu fideh, ikeċċi lill-Rumani, lil dawk li kienu dixxipli tiegħu kien se jsibirhom posthom minn fuq il-lemin, minn fuq ix-xelluk, min jagħmlu ministru tek u minn ministru tek, il-kulħadd ipoġġih sew, lir-Rumani keċċuhom il-barra, ma jħallsux iktar taxxi, ma jkollhomx iktar problemi, diffikultajiet għaliex dal-bniedem kien kapaċi jagħmel il-mirakli. L-illużjoni. Illużjoni. Dak li kellhom xi żommhom f'għajnejhom. U ma tarfux bil-Ġesu. U din hija illużjoni li aħna wkoll ħafna drabi jiżżommna milli naraw lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi aħna lil Ġesu infittxuh fejn ma jkunx qiegħed hemm. Infittxuh fil-postijiet illi ma jkunx qiegħed hemm. Pereżempju, jekk aħna lil Ġesu infittxuh fil-poter, jekk aħna lil Ġesu infittxuh fit-tpattija,
lil min jagħmlilna d-deni, jekk aħna lil Ġesu nfittxuh bħala dak li jsolvilna l-problemi kollha tal-ħajja tagħna, jekk aħna lil Ġesu nfittxuh bħala dak li ifejjaq il-mart kollu tal-ħajja tagħna, hemmhekk lil Ġesu maħniex se nsibuh. U allura nidħlu fl-illużjoni, hija illużjoni u x'hekk li aħna jidrilna lil Ġesu se nsibuh hemmhekk illi mbagħad titfana f'delużjoni. Il-problema x'inhi? Il-problema li Ġesu qiegħed hemm imma ma nindunax fejn hu, ma naraħx. Għaliex? Għax fejn irrid narah jien mhux qiegħed hemm. U jien imma jien hemmhekk irrid narah. Għal xejn tgħid li qiegħed imma jien hemmhekk irrid narah, imma jien fi jsolvili din il-problema hemmhekk irrid narah, għal xejn tgħid li qiegħed x'imkien ieħor? Għal xejn. U din kienet il-problema tad-dixxipli ta' Emmaus li hija l-problema tiegħi, il-problema tagħna ta' kull wieħed ta' kull waħda minnha. Ħafna drabi lil Ġesu ma narawx għax infittxuh fejn mhux qiegħed hemm u għajnejna maħniex kapaċi ndawruhom, niftħuhom għal postijiet oħra, esperjenzi oħra fejn jista' jkun u għalhekk ma narawx. U din kienet il-problema tad-dixxipli ta' Emmaus. Interessanti sal-Luqa kemm qiegħed jitkellem ir-realtà tagħna. Ma ninsewx sal-Luqa, il-Vanġelu ta' Sal-Luqa nkiteb madwar is-sena 80-90 wara Kristu. Ħadd minn dawk li kellu madwaru ma kienu għadhom jiftakru lil Ġesu u forsi anqas l-apostli. U allura qiegħed fl-istess sitwazzjoni tagħna Sal-Luqa. Jikteb għal nies bħalna li ma rajniex tat-tielet, ir-raba', l-ħames min jaf kemm il-ġenerazzjoni, aħna min jaf kemm il-ġenerazzjoni kien hemm qabilna. U xek, sa dawk li jaslu għal żmien Ġesu. Allura qiegħed jikteb għalija, qiegħed jikteb għalina. Sal-Luqa qiegħed jipprova jispjegali kif jien illum nista' niltaqa' mal-persuna ta' Ġesu. Kif il-laqgħa tiegħi mal-persuna ta' Ġesu tagħmel sens mill-esperjenza ta' ħajti illum. U allura bħal dawk id-dixxipli jien nispiċċa ma narfux. U Ġesu wara li jimxi biċċa magħhom x'jagħmel? Ma jibdix jispjega. Kemm għandna bżonn aħna s-saċerdoti nitalmu għadejn, imma mhux biss anki l-ġenituri. Imma b'mod speċjali aħna l-Knisja. Aħna kellna dejjem l-idea tal-Knisja li tgħallem. Imma l-Knisja l-ewwel qabel kollox hija dik li titgħallem. Hija dik li tistaqsi. Ġesu jistaqsi, x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja. Kemm sabiħa din ix-xena, dan ir-ritratt tal-Knisja li timxi mal-bniedem u tgħidlu x'inhi l-problema, x'inhi d-diffikultà. Mhix x'inti għaddej. Ejd li ħanisma', ejd li ħanifmek. Huma waqfu, id-dixxipli jieqfu. Bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. U wieħed minnhom jismu Kleofa. U jieġebu jgħidlu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġar hemmhekk f'dawn il-jiem. Mela, ħaniqfu ftit fuq dejn. Mela Ġesu jistaqsi, x'intom titħattu u tiddiskutu kif edna qabel Ġesu qiegħed jgħidilhom imma għaliex qegħdin tippritkaw lil xulxin imma mhux biss tippritkaw, saħansitra qegħdin titfgħu il-kliem għal xulxin, titfgħu l-vleġeġ għal tweġġew il xulxin. X'in il-problema? Interessanti għax din mhix mistoqsija retorika. Jiġifieri jekk għax għamilha hekk dan biex jidħol fid-dialogu magħhom le. Immu għall-interess tal-Alla, l-interess ta' Ġesu. L-interess li għandu jkolli jien, l-interess li għandu jkollna aħna fil-bniedem, fid-diffikultajiet tiegħu. X'in is-sitwazzjoni? Mhix x'inti għaddej. X'in il-problema? Li qiegħed nisemek. Qiegħed nisemek kemm sabiħa din ix-xena. Ta' Ġesu li jimxi mhux qabilhom, imxu warajja, mhux warajhom jibbuttawhom, jippuxxjahom. Kemm ħaddumu ma timxu, kemm ħaddum le, imma jimxi magħhom. Kemm sabiħa. Ġesu jimxi magħna fil-ħajja tagħna. L-iskrittura li timxi magħna, l-Ewkaristija li timxi magħna. Din hija l-esperjenza li aħna nagħmlu kull nhar ta' Ħadd. Ekku ejjew nitħeġġu u nerġgħu inġeddu l-għaġġ tagħna għal din l-esperjenza li tagħti sens lil ħajja tagħna, lil ħarbiet tagħna. Ma ninsewx li l-bniedem dejjem jaħrab. L-iktar ħaġa li jaf jagħmel. U l-ewwel li jagħmilha Adam mhux hekk ħarab. Adam ħarab. L-ewwel qabel meta għamel l-iżbal ħarab u mar staħba. L-iktar ħaġa li kapaċi jagħmel il-bniedem jaħrab. U għandna 1000 mod kif naħarbu hekk, naħarbu fid-droga, naħarbu fix-xorb, naħarbu fil-fantasija, naħarbu fil-film, naħarbu f'elf ħaġa.
Kull wieħed u kull waħda minna jrid isib il-mod tiegħu kif jaħrab. U Ġesu llum qiegħed jgħidilna żomm bil-mod, żomm. Inti taħrab u għandek raġun taħrab. Għax m'għandekx strumenti biżżejjed biex taffaċċja l-istress tar-realtà kif inhi. M'għandekx waħdek bħala bniedem. Jien għalhekk qiegħed għalhekk ġejt biex nagħtik l-skills, imma mhux biss biex nagħtik il-qawwa, il-grazzja, biex nagħtik is-saħħa tal-ispirtu. Biex mill-illużjoni ngħaddik għal realiżmu għar-realtà. Ħalli l-esperjenza tal-ħajja ma tkunx iktar delużjoni. Il-kelma delużjoni ġejja mill-kelma delirju. Il-kelma delirju tfisser il-kelma tfisser isek toħroġ minn lira mhux il-flus bil-Latin tfisser it-trinka, tfisser il-kanal, tfisser ir-radda li jagħmel il-moħrit li tagħmel li masqa. Meta toħroġ mir-radda, meta toħroġ mit-triq, dak ifisser delirju. Ħafna drabi aħna ngħixu bid-delirji, Ġesu li teħrisna minn dawn id-delirji, minn dawn l-illużjonijiet tagħna. U jpoġġina fit-triq biex jagħtina serenità, jagħtina sens, u jagħtina fuq kollox tama, jagħtina tama. Din hija l-esperjenza tal-Ewkaristija. Hekk illum aħna saċerdoti naqraw hekk fit-talb tagħna naqraw silta tas-sew sabiħa minn awtur antik ħafna San Ġustinu li jgħix madwar is-sena 150 wara Kristu. Kien jgħix f'Nablus dan, jiġifieri propri fis-Samarija tal-lum, Nablus. U San Ġustinu jirrakkonta minn rejt jista' jmur ifittixa żgur li qiegħda hemm fil-Lajkos, fuq il-website tal-Lajkos, ikun hemm l-uffiċċju tal-qari tal-lum. San Ġustinu, dan bniedem kien bniedem intelligenti, avukat, kien pagan, imma mbagħad ikkonverta u sar Kristjan. San Ġustinu jirrakkonta b'mod sabiħ ħafna u b'mod informali għall-aħħar kif kienu jagħmlu l-quddiesa l-ewwel insara fis-sena 150 wara Kristu. Sabiħa. Jgħid fjum ix-xemx il-ħadd u xek, filgħodu kmieni, il-kol kemm huma kienu jinġabru għand xi ħadd. Kienu jmorru fid-dar ta' xi ħadd. U kienu jieħdu l-affarijiet magħhom, kulħadd jieħu xi ħaġa miegħu biex imbagħad ikunu jistgħu jaqsmuha mal-foqra. U jgħid kienu jisemgħu l-ewwel il-kelma talla. U sakemm ikun hemm il-ħin, sakemm ikun hemm bżonn u sakemm ikun hemm il-ħin, jiġifieri jagħtina l-idea li kienu jdumu jisimgħu il-kelma talla. Imbagħad jgħid kienu joffru dak li jkunu ġiebu mid-djar tagħhom. Imbagħad jaqbdu mill-ħobs, il-quddiesa, jispjega l-quddiesa. Min għandu ċans jara ftejt għax veru sabiħa, jaqra bil-mod. Isek qed jispjega l-quddiesa li nagħmlu llum. L-quddiesa ma vintatix il-Knisja. Le, l-quddiesa hija propju għandna l-ewwel quddiesa hawnhekk f'Emmaus. Ġesu li jispjega l-kelma tal-lambat illi jaqsam il-ħobs. Din hija l-ewwel Ewkaristija. Illi l-ewwel insara komplew jagħmlu u aħna wkoll nagħmlu bħalhom. U allura dan Kleofa lil Ġesu qallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġaremmek f'dawn il-jiem. Interessanti. Ġesu tant jidħol fiż-żarbon ta' dawn, tant jidħol bl-interess fil-ħajja tagħhom illi jħossuh bħala wieħed minnhom, jħossuh bħala xi ħadd li ma jafx. U jsejħulu barrani. Spjegajnija din fil-lezzjon l-oħra il-kelma barrani, para oikos jew para oikejn, minn fejn ġejja l-kelma parrokkja u għedna parroċċa u għedna jekk tiftakru għedna wkoll illi din il-kelma tfisser xi ħadd li qiegħed magħna ma joqgħodx imkien ieħor, barrani, għalhekk traduzzjoni bil-Maltija barrani. Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx x'ġara hemmhekk. Interessanti din il-kapaċità ta' Ġesu li kien jaf mhux biss x'ġara, imma kienu l-attur prinċipali ta' dak kollu li ġara, imma bl-interess u bl-imħabba tiegħu Ġesu tant jidħol magħhom dawn it-tnejn, tant iħossuhom etis fri li jitkellmu miegħu, illi saħansitra jħossuh bħala xi ħadd li ma jafx. Tant l-interess tiegħu kien kbir li jsir jaf, u hawnhekk jiena nixtieq infakkarkom ftit, niftakru ftit, fil-mod ta' kif nitkellmu ma' Ġesu. Ġesu jkun jaf. Imma l-fatt li aħna nirrakkontawlu, il-fatt li aħna ngħidulu u importanti għaliex. Mhux għal Ġesu. Ġesu m'għandux bżonn, imma għalina importanti. Fil-fatt Ġesu jerġa' jistaqsihom x'ġara kien jaf. S'issa Ġesu ma jagħtix risposti. Kien jaf x'ġara, imma jerġa' jistaqsihom x'ġara, jagħmel mistoqsija oħra. Għalfejn jagħmilha din Ġesu?
biex jgħinna nidħlu sewwa fl-illużjoni tagħna. Ħafna drabi aħna l-illużjonijiet tagħna naħarbuhom għaliex għax inkunu konvinti li huma r-realtà, huma l-verità. Imma l-mistoqsijiet li għamlilna Ġesu, il-mistoqsijiet li għamlilna l-Vanġelu meta nisimgħuh, iġalna bil-fors nagħmlu ħafna question marks fuq l-illużjonijiet tal-ħajja tagħna. Jekk jien ħajti xogħol u flus, il-Vanġelu lili se jistaqsini għalfejn inti mnikked, għalfejn traxnat, se jistaqsini l-Vanġelu. U jien irrejt nisma' din il-mistoqsija ta' Ġesu u inħalli lil Ġesu iwaqqali fi kriżi il-konvinzjonijiet tiegħi li mhumiex għajr illużjoni. Biex jiena bil-mod nidħol fir-realtà, fir-realiżmu tal-esperjenza tal-ħajja. U b'dan il-mod, verament l-Ewkaristija, il-Vanġelu u l-qsim tal-ħobs jagħtu sens lill-esperjenza kollha li ngħixu kemm weħidna, kemm flimkien, kemm fil-familja, kemm fuq ix-xogħol. Verament. U allura Ġesu jistaqsihom x'ċara. U dawn jirrakkontawlu, tafu x'irrakkontawlu? Aħna ħafna drabi l-kredu ngħiduh għax nafuh bl-amment, kieku jkollok tieqaf u taħseb fuq x'inti tgħid tieqaf ma jirnexxilekx tkompli, ipprova biex tara għax nafuh bl-amment. Imma dawn x'inhu ma jagħmlu qed jgħidu l-kredu, però qed jgħidu l-kredu forsi bħalna mingħajr fidi. Qed jgħidu l-kredu mingħajr fidi fl-irxoxt, mingħajr fidi f'Ġesu li qam mill-mewt. Ippruvaw aħna naraw l-elementi kollha dak li jgħidu dawn iż-żewġ dixxiepli lil Ġesu, il-kredu sħiħ. Dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret. Kien profeta, kien profeta. Qed jistqarru li kien profeta. Setan fl-emil u fil-kliem qudiem Alla u qudiem il-poplu kollu. Qed jistqarru l-fidi, il-kredu. Il-qassisin, mhux hekk ngħidu aħna bbata taħt Ponzu Pilatu. Il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tagħu f'idejn il-gvernatur Pilatu biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Mhux hekk ngħidu kundannawh għal mewt u salbuh, miet għal fidwa tagħna. Aħna konna nittamaw qawwi l-illużjoni, qawwi l-illusion, illi forsi kultant niġu bi aħna l-Knisja, niġi l-Knisja jien biex jirnexxieli dak il-pjan, dak il-proġett. Niġi l-Knisja jien biex il-Ġesu Kristu xek bil-forsi rid naraħ dik is-sitwazzjoni li eżhom bil-mod. Mhux hekk jaħdem Ġesu. U għaw l-illużjoni, aħna konna nittamaw. L-illużjoni li jissir delużjoni. Li hu dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Din hija l-illużjoni. Ġesu kellu jifdi lill-Iżrael mir-Rumani. U allura konna nittamaw delużjoni. Kollha delużi tnelli huma. Iżda issa fuq kollox biex taqgħad u jkompli l-kredu. Fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn tagħna ara fejn waslu dawn ta' ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ara fejn jaslu, ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Dan jafuh kollu l-kredu, dawn jafu x'ġara. Imma xi ġrilhom billi f'moħħhom għandhom idija ta' Ġesu, allura lil Ġesu ħaj laqqas biss jimmaġinawh. Għax l-idija li kellhom f'moħħhom ta' Ġesu li ma kienet li Ġesu ikisser jirbaħ lir-Rumani biex jieħu l-poter fideh. U li huma jkunu wieħed fuq naħa u li fuq l-oħra tiegħu li jkunu sew. U allura lil Ġesu li hu ħaj qasbiss daw joħolmuh, qasbiss. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna jkomplu, xi wħud minn tagħna dixxiepli sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Full stop. Qalu l-kredu kollu dawn imma m'hemmnuhx. Interessanti għax dawn id-dixxiepli huma minn tagħna, huma minna. Nista' nkun jien dan id-dixxieplu. Nista' nkun jien li mmur niċċelebra l-Ewkaristija bħalma dawn min jaf kemm semgħu lil Ġesu jitkellem. Nista' nkun jien li min jaf kemm il-darba nisma' l-kelma talla. Nista' nkun jien. Imma nibqa' b'qalbi jibsa kif sejdilhom Ġesu minn hawn ftit ieħor. Sejdilhom intom għandkom qalbkom mejta. Mela Ġesu l-ewwel jimxi biċċa magħhom mingħajr ma jitkellem. Iħallihom jiddiskutu omelejn bejnietom. Ħallihom saħansitra antiballet jgħidilhom. Titfgħu il-kliem għal xulxejn, il-ġebel għal xulxejn. Ħallihom. Imbagħad jistaqsihom. Mistoqsija. Għalfejn? Għalfejn dan id-dwejjaq kollu? Għalfejn qed tiddiskutu bejnietkom?
Għalfejn. Imbagħad mistoqsija oħra x'ġara. Qiegħed jgħinhom Ġesu jidħlu fil-fond tal-illużjoni tagħhom b'dan il-mod. Imissa jibda Ġesu ikun attiv, jibda jieħu l-inizjattiva u jibda jitkellem hu. U dan hu li jagħmel Ġesu fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jekk aħna nħalluh jimxi magħna anki lejn Emmaus, anki lejn il-ħarba tagħna. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. Żewġ aġġettivi, kemm intom boloħ. Qed jgħidilhom fi kliem ieħor qed jgħidilhom m'intomx tirraġunaw. Mela l-ewwel jattakkalhom it-tip ta' loġika umana, il-mod ta' kif jirraġunaw umanament. Imma mbagħad jattakkalhom xi ħaġa oħra jgħidilhom kemm għandkom traduzzjoni litterali, kemm għandkom qalbkom slow, qalbkom bil-mod, qalbkom tħabbat bil-mod biex temnu. Kemm għandkom qalbkom tqila, kważi qed jgħidilhom isma' l-qalb tagħkom qed tieqaf, m'għandkomx ħeġġa fikom. M'għandkomx ħajja fikom. Din hija traduzzjoni litterali tal-espressjoni li juża Ġesu. U din l-espressjoni tottalina wkoll. Tottalina wkoll. Għaliex? Għax ħafna drabi aħna l-illużjonijiet tagħna ma nkunux ridu nċeduhom. Forsi l-esperjenza tal-ħajja diġà għalmitna li dawn huma illużjonijiet, li dawn huma konvinzjonijiet żbaljati. Fejna fin, tiġini f'moħħi l-iktar waħda hekk li forsi ngħixu aħna l-koll li tbatija mhux suppost tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Hija l-illużjoni naħseb li l-iktar li tkidna, l-iktar li tkidna. U allura bir-raġun Ġesu jgħidilna kemm intom boloħ u tqal biex temnu. Allura tbatija x'sens tagħmel? Jekk hija parti mill-ħajja x'sens tagħmel? U jidħol Ġesu. Jidħol Ġesu. Jekk dak li jien irrid huwa illużorju, jiġifieri mhux reali. U Ġesu li qiegħed jgħinni biex impoġġi saqajja mal-art u jmiss bidejja r-realtà. Kif se jgħinni Ġesu? Iwa Ġesu lilek jista' jgħinek. Ħallih jgħinek. Irid jgħinek Ġesu. Irid jgħinek. Il-kelma tal-Alla u l-Ewkaristija trid tagħti sens lil dik l-esperjenza ta' delużjoni li int qed tgħix minħabba l-illużjonijiet, minħabba l-konvinzjoni żbaljati ta' moħħok. U allura Ġesu jibda jispjega l-Iskrittura biex jurihom illi dak li għalihom huwa delużjoni fil-fatt hija r-realtà tas-salvazzjoni, hija r-realtà tal-ħelsien. U jibda jaqra l-Iskrittura minn Mosè u l-profeti ifissrilhom kull ma kien hemm fuq. Jibda jurihom illi dak li għadda minnu il-Messija dak kien miktub. Dak li għadda minnu id-batija mhu xajr sinjal mod ta' kif Alla jħobb. Il-passjoni ma kienx biss passjoni ta' d-batija, imma passjoni ta' mħabba infinita. Infinita. U interessanti għax allura hawnhekk Ġesu lil kull wieħed u lil kull waħda minna jagħtina ċans biex taħt id-batija tagħna nippruvaw inħaffru ftit fil-fond, mhux biss m'hemmx għalfejn inkunu xi esperti, inħaffru ftit fil-fond taħt id-batija tagħna u insibu s-sinifikati tal-ħelsien, insibu l-grazzja tal-Alla, insibu is-salib ta' Ġesu mimli mħabba li salva, insibu il-ħobs maqsum, il-ħobs li jingħata, l-ikel li jingħata biex imantni lil ħaddieħor lill-oħrajn. Insibu din l-imħabba mogħtija f'kull esperjenza ta' tbatija. F'kull esperjenza ta' tbatija. Noqogħdu ftit attenti, ħa nifukaw ftit fuq id-tbatija. Għax hemm tbatija u tbatija. Nġibu eżempju sempliċi ħalli niftehmu, id-tbatija tal-uġieħ, id-tbatija tal-mart, minn jien għaddej minn marda qed imbati. U dik hija tbatija li hija reali, ta' veru. Li għandek mhux biss dritt, imma għandek tkun tiġi aċċettat mill-qoħ maħbub b'dik id-tbatija. Imma mbagħad hemm tbatija oħra. Li inti tista' żejt ma' dik id-tbatija li għandek. Li min hi? L-illużjoni li dik id-tbatija mhux suppost qiegħda fuqek. Tgħidli ma nitħabax, ma nistinkax biex inneħħija, ejwa mela le,
Mela le, tistinka u titħabad biex tneħħija. Dik tajba. Imma li jien nispiċċa id-disprat, indannat, inkwetat. Għax irrid neħles bil-fors minn din id-batija, meta jien ma naċċettax li id-batija tagħmel parti mill-ħajja, hemmhekk allura, hemmhekk inkun qiegħed verament ngħix l-illużjoni. U verament il-ħajja tiegħi tkun ħajja ta' delużjoni. Kont nittama, kont naħseb, kont nixtieq. Kemm bnedmin, kemm minna ngħixu bin-nostalġija. Kemm minna. Għalhekk semmejt ir-ritratti fil-bidu. Alla ħares dawk ir-ritratti ikunu għalina nostalġija. Kemm kont sew dakinhar meta kien għadni ma kont għadni minix miżżewweġ ma kellix il-mara u ma kellix it-tfal. Kemm kont sew dakinhar meta le. Ma tistax isservi, ma jistax isservi dak ir-ritratt biex lili jitfani fil-fantasija tal-passat u jġelni nevita jew naħrab mir-realtà li qed ngħix illum. Ma nistax. Il-mulej Ġesu huwa ta' veru. Il-mulej Ġesu li jagħtini l-enerġija, l-qawwa, l-intelligenza. Għalhekk kif issir li l-iskrittura biex jurini r-realtà, biex jurini dak li jiena imsejjaħ biex ngħix bħala bniedem. Imma d-batija mhix skop fiha nfisha. Ġesu jgħid li d-batija hija dejjem għall-ħajja. Id-batija tagħna dejjem batija tal-ħlas. Id-batija dejjem il-bieb li jitfana fil-ħajja l-ġdida, fil-ħajja ta' dejjem. Anke din id-batija li qegħdin ngħaddu minnha issa, ibqgħu ċerti li din ftit attenzjoni nroddu ħajr nirringrazzjaw lill-Alla u lil dawk li qegħdin u xekk jitħabtu biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Imma ma nistgħux ninsewh lill-Alla. Żgur li Alla jaħdem permezz tal-bnedmin, imma l-bnedmin ma jaħdmux mingħajr il-qawwa u mingħajr l-enerġija li jagħtihom Alla, l-intelligenza li jagħtina Alla, plus li u xekk aħna nafu li ma jiddependix kollox mill-għażliet tal-bnedmin. Aħna l-għażliet tagħna u xekk bħala persuni aħna nikmandaw hija illużjoni u dan il-virus urina kemm hi illużjoni li d-dinja jmexxu għan-nies, x'imexxu n-nies id-dinja. Li n-nies aħna nagħmlu li rridu onnipotenti. Hija illużjoni kbira. Allura noqogħdu attenti biex ma naqgħux f'dawn l-illużjonijiet li jitfgħuna mbagħad f'delużjonijiet, li jitfgħuna fid-dwejja. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, Ġesu għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Imma kemm hu fejn Ġesu, kemm hu fejn. Interessanti, għax Ġesu hawnhekk ma jidilhom jisma' issa wara li tkellimna morru l-Ġerusalem le. Ara kif jaħdem Alla. Ara kif jaħdem. Alla jaħdem permezz ta' xogħol intern li jagħmel fil-fond tal-qalb tal-bniedem. Alla ma jikkonvinċejx bil-kostrizzjoni jew bil-biża jew bil-kastigi jekk ma tagħmilx hekk le dak mhux Alla. Dak mhux dik il-mentalità tagħna ta' poter. Alla ma jaħdimx hekk. Imma Alla jimxi mal-bniedem, Alla idawwal lill-bniedem. Alla jikkonvinċi lill-bniedem minn ġewwa. Ħalli nibqgħu fuq l-eżempju u xekk ta' dak li ma kienx sew mal-mara u ma rifittex l-emmaws tiegħu fl-arusa li kellu qabel. Tiġri ħafna, jew fit-tfajla oħra. Ma rifittex l-emmaws tiegħu. Għal xejn jien dan nikkontrollalu l-mobile, għal xejn jien dan u xekk nagħmillu il-GPS mal-karozza llum, għal xejn nibatlu l-investigatur, għal xejn biex nikkonvinċih. Mhux hekk nikkonvinċih. U bħalma ma nikkonvinċix li naqas nikkonvinċi li l-nifsi jien fl-illużjonijiet u fid-delużjonijiet tiegħi. X'aħna ħafna drabi nippretendu li ħaddieħor jikkonverti, ibiddel qalbu ħajtu, ma bżonn li nbiddilha jien l-ewwel. Għax jista' jkun li jien lil persuna li għandi ma' ġenbi wkoll tinbidel jekk ninbidel jien. Allura minn ġewwa, Ġesu jaħdem minn ġewwa. Jagħmel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer u ma jġeluh jibqa' magħhom. Araw il-ħbiberija. Interessanti għax dawn ma kienux allura disċipli u xek li kienu dejjem il-Knisja li baqgħu hemmhekk u xek anki ma tnax l-oħra xi tittamel issa aħna għamilna commitment le dawn ħarbu daw telqu.
Allura hawnhekk Ġesu jippreżentalna immaġni xbija ta' knisja li tfittex lil dawk li telqu. Knisja lil dawk li marru Emmaus, tfittex lil dawk li marru Emmaus. Noqgħdu ftit attenti għax ħafna drabi aħna għadna niġġudikaw anki l-email tal-Knisja u xek. L-email tal-Papa, pereżempju, Franġisku, bil-kategorija antiki. U mhux bil-Vanġelu. Il-Vanġelu qiegħed jurina, qiegħed jgħidilna kif għandha tkun din il-paraoikejn, dan il-bajja li hija l-parroċċa. Li huwa Ġesu li b'xi mod jiġi hawnhekk f'nofsna u permezz tagħna jitbiegħed biċċa anke man-nies, mhix problema. Anke ma' dawk li aħna niġġudikaw bħala maħrubejn, imbedejn, mitlufejn. Le, Ġesu ma jirraġunax hekk. Ġesu li jfittex in-naġa il-mitlufa. Mhix xi ħaġa ġdida fil-Vanġelu dejn. Forsi qegħdin niskopruha issa bil-grazzja li Alla tagħna permezz ta' dan il-Papa, Papa Franġisku. Allura ibqa' magħna, oqgħod magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm u hawnhekk Ġesu jidħol u joqgħod magħhom. Kemm hi sabiħa għal darb'oħra din ixbija din l-immaġni ta' Ġesu li ma jgħidulhomx isma' ejjew Ġerusalemm imbagħad noqgħod magħkom hemmhekk. Taħarbux għax jien hemmhekk postej, taħarbux minn Ġerusalemm, erġgħu lura, jiena hemmhekk inkun okej magħkom. Noqgħdu ħafna attenti, anki l-esperjenza ta' ħafna ġenituri, pereżempju, ma nkellemiex, issa ma nkellemiex għax la żbaljat dik daqshekk ma tagħmilx iktar parti mill-ħajja tal-familja tagħna. Ħallit ir-raġel ma nkellemiex iktar dik issa Ġesu ma jirraġunax hekk. U ħafna drabi nwaħħlu f'Ġesu, nwaħħlu fil-Vanġelu. Ġesu ma jaħsibiex b'dan il-mod. U għall-poter tagħna, u għall-mod żbaljat tagħna ta' kif ninqdew bil-Vanġelu bih. Ġesu ma jirraġunax b'dan il-mod. Ġesu imur Emmaus, joqgħod magħhom, jidħol magħhom, daħal biex joqgħod magħhom. U x'jiġri waqt li kienu fuq il-mejda qabad il-ħobs. Qal il-barka qasmu tawlu. Mhux ir-rejt biss li Ġesu jaqbad il-ħobs jaqsmu, le, imma x'kien ifisser dan ir-rejt, x'kien ifisser? Ġesu qiegħed jispjegalhom, jagħtihom it-tifsira tal-esperjenza tal-ħajja. L-Ewkaristija hija it-tifsira ta' kull esperjenza tal-ħajja. X'inhi l-Ewkaristija? L-Ewkaristija hija Ġesu illi jagħti lilu nnifsu fid-tbatija, illi jagħti lilu nnifsu għax iħobb u li din l-għod jagħtihu tagħti l-ħajja lil ħaddieħor. U din id-dinamika Ġesu li jħobb jagħti lilu nnifsu u jagħti l-ħajja lil ħaddieħor u bekk Ġesu jibqa' jgħix u mhux hu biss imma anke ħaddieħor jgħix. Din hija d-dinamika li trid tikkondizzjona, li trid tinfluwenza, li trid tgħinna ninterpretaw, tgħinna nagħtu tifsira lil kull esperjenza tal-ħajja tagħna. Sakemm il-ħajja tagħna ma ssirx Ewkaristija kontinwa, il-mod pereżempju fejn kif qabżu it-tfal, ejjejt jien inrabbi l-tfal. Jew il-mod pereżempju kif nieħu paċenzja bir-raġel jew bil-mara. Jew il-mod pereżempju kif irid nieħu paċenzja nissapporti lil sieħbi ta' fuq ix-xogħol. Jew il-mod pereżempju ta' kif irid inġorr naċċetta dan il-ġisem dajjef illi kważi għandi ruħi l-ispirtu tiegħi maqful fih f'dan il-ġisem. Jekk jien ma naqrax l-esperjenzi kollha ta' ħajti bid-dinamika tal-Ewkaristija, jiena ngħix fl-illużjoni. U allura se jkolli d-delużjoni. U allura għalhekk jien tlaqt fil-bidu ta' din il-katekesi, ta' din il-lezzja divina, għalhekk tlaqt illi fl-aħħar se nippruvaw naslu biex nifhmu li naħarbu kemm naħarbu, immorru fejn immorru, sakemm aħna ma niltaqgħux ma' Ġesu ħaj li jispjegalna l-Iskrittura jgħidilna fejn il-verità biex jeħlisna mill-illużjonijiet tagħna. U jagħtina l-qawwa permezz tal-Ewkaristija li tgħinna naqraw, imma mhux biss tiftaħilna l-moħħ tagħna, kif jgħidu d-dixxipli, mhux biss tiftaħ il-moħħ tagħna biex naraw sew, tneħħi dak li jkollna minn quddiem għajnejna ħalli nkunu nistgħu naraw lil Ġesu, mhux biss dik, imma tagħtina l-enerġija. L-Ewkaristija tagħtina l-qawwa, hija qawwa l-Ewkaristija. Hija spiritu ta' Alla, hija qawwa ħajja ta' Alla li tgħaddi f'kull wieħed u f'kull waħda minna biex inkunu nistgħu naffaċċjaw ir-realtà, naffaċċjaw ir-realtà. U x'jiġri?
dawn id-disċipli jibdew jitkellmu flimkien. Il-Vanġelu hawnhekk jgħidilna, forsi b'mod mhux eżatt jgħidilna li hu qab minn qudiemhom, mhux veru qab minn qudiemhom, mhux veru qab minn qudiemhom, mhux hekk qiegħed jgħid il-Vanġelu, ma qiegħed jgħid sar inviżibbli, ma baqax jidher, kien qiegħed hemm, imma ma baqax jidher, sar inviżibbli, mhux qab. Qab jiġifieri sparixxa, ma baqax hemm, le. It-tifsira tal-Vanġelu hi li baqa' hemm imma ma kienx għadu jidher inviżibbli. Għaliex għax Ġesu għalkemm qiegħed ikun hawn fl-Ewkaristija, imma ma narawx inviżibbli, imma qiegħed ara l-kliem kemm hu meqjus ta' sal-loqa. Qiegħed hemm imma mhux jarawh. U x'qalu ma kienitx imħeġġa u żgur li titkebbes qalbek ġewwa fejk. Interessanti għax tinbidel kemm tinqaleb il-folja daw fil-imdejqejn, fil-qegħdin jiġġieldu flimkien u fil-li jiltaqgħu mal-kelma u l-Ewkaristija u l-ħajja tagħhom id-dowr. Hekk nixtieq jalla jien, jalla intom, jalla kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu din l-esperjenza ta' laqa kontinwa mal-persuna ħajja ta' Ġesu. Li tiftilna l-moħħ tagħna u l-qalb tagħna permezz tal-kelma, li timlina bil-qawwa bl-enerġija tal-Ewkaristija. Il-kelma mingħajr Ewkaristija ma tfisser xejn, għaliex? Għax il-kelma turini huwa fejn il-verità. Imma l-qawwa biex naċċettha nilqaħħa dik il-verità tagħtili l-esperjenza ta' Ġesu li hija l-Ewkaristija. L-Ewkaristija, jekk jien naf fejn irid nasal imma m'għandix saħħa, m'għandix qawwa, tiġini għar. Ġesu mhux biss jgħidli fejn irrid nasal, imma jtini l-qawwa biex nasal. Il-qawwa tiegħu, l-qawwa ta' ġismu, il-qawwa tal-esperjenza tiegħu, tal-għotja tiegħu innifsu. U allura ma kellux għalfejn jgħidilhom morru lura Ġerusalem, le. Imma dak il-ħin stess, jerġgħu lura, Emmaus ma tiswa xejn. M'għandix bżonn ta' enerġija fil-fantasija. M'għandix bżonn ta' kompensazzjoni mill-passat. Jew kompensazzjoni minn esperjenzi oħrajn illi mbagħad meta jgħaddu iħalluni iktar frustrat minn qabel. Le m'għandix bżonn. Għax issa għandi l-kelma li tagħtini direzzjoni u għandi l-Ewkaristija li tagħtini l-qawwa. U allura dawn imorru u jsibu 12 u dawk 12 ma jħalluhomx jitkellmu lid-disċipli ta' Emmaus. Qas jibdew, anzi, dawk il-11 li kien hemm li sabu Ġerusalem huma stess jibdew jirrakkontawlhom l-esperjenza li kellhom huma ta' Ġesu irxoxt. Ir-realtà ta' Ġesu irxuxtat. U allura mbagħad ukoll iż-żewġ disċipli ta' Emmaus jaqsmu jixxerjaw magħhom l-esperjenza tal-laqgħa tagħhom ma' Ġesu. Il-laqgħa tagħhom fil-kelma u l-laqgħa tagħhom fl-Ewkaristija. Hekk jalla. Kull wieħed u kull waħda minna, tawalna ftit, dispjaċini ma fl-istess ħin xtaqt hekk nagħmilha b'mod komplet u xtaqt sinċerament hekk naħseb li ma terġax tiġi okkażjoni bħal dejn, almenu nittamaw li ma terġax tiġi, illi nitkellmu fuq l-Ewkaristija fi żmien li ma rridx jiċċelebrawha. Allura jisu qed nitbedu ftit minna u nistgħu nifhmuha ftit aħjar, nistgħu narawha ftit aħjar. Ma nistgħux neħduha for granted bħal qabel f'dan il-mument. U jalla ma neħdux for granted bħal qabel. Ekku allura inħoss li kien moment ta' grazzja dan. Moment ta' okkażjoni ta' grazzja ta' Alla li għandna ċans nirriflettu fuq l-Ewkaristija u maħniex niċċelebrawha b'mod sħiħ kif is-soltu nagħmlu. Nitolbuk mulej, ekku nikkonkludu. Nitolbuk mulej, imlina bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek, imlina bil-ħeġġa tal-kelma tiegħek. Jalla kull wieħed u kull waħda minna, ngħidu wkoll kemm kienet imkebsa qalbi ġewwa fiha u jispjegali l-Iskrittura. Jalla kull wieħed u kull waħda minna wkoll narfuh fil-qsim tal-ħobs, li naraf li Ġesu fil-qsim tal-ħobs ifisser li linduna li l-Ewkaristija qed tifsira tal-esperjenzi li ngħaddi minnhom fil-ħajja. Jalla kull wieħed u kull waħda minna jagħmel sens minn dan kollu. Jalla nitħeġġu wkoll kemm aħna biex meta il-mulej jerġa' jagħtina l-grazzja li niċċelebraw flimkien, il-koll flimkien, din l-esperjenza l-Ewkaristija. Għandna nerġgħu niġu hawnhekk, hekk mhux biss hekk b'nostalġija biex nerġgħu niksbu dak li tlifna, nostalġija tal-passat. Le, imma biex ngħixu l-Ewkaristija b'sinifikat u b'enerġija ġdida dik li jagħtina Ġesu permezz tal-Vanġelu tad-disċipli ta' Emmaus. Nawguralkom lejl tajjeb, nerġa' nawgura lil kulħadd il-ħadd it-tajjeb, jum il-mulej it-tajjeb u nispiċċaw b'song.
Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Forse la fame, la tribolazione o l'angoscia, la persecuzione, ma in questo noi siamo vincitori e lo cantiamo con la vita. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Una nuova alleanza lui farà, noi saremo il suo popolo, la sua legge nei cuori scriverà. Sarà per sempre il nostro Dio. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Il suo spirito ci donerà, il coraggio, la parola, il suo nome uniti ci farà. Noi vivremo la fraternità. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Sulle strade del mondo intero porteremo la speranza e con noi lui camminerà. Parleremo del suo regno. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è